Minkejja li ninsabu fl-eqel tal-istaġun tas-sajf, beluf jażlu li jaqsmu l-fliegu lejn il-gżira Uċija, min għażel li jżur il-bajja sabiħa ta' San Blas seta' jara li din is-sena din il-bajja ma tistax titgawda bħas-soltu. Dan kif għal kontrarju ta' snin oħra qabel beda l-istaġun baqgħet ma tnatfitx l-alka li issa qed tiksil parti l-kbira ta' minn fejn wieħed jinżel jom. Anke l-Ministeru Għal-Għawdex irrikonoxxa din il-problema, madankollu prova jiġġustifika billi qal li kien għadu qed jistenna l-permessi meħtieġa mill-awtoritajiet rispettivi mingħajr ma semma li ma huma dawn l-awtoritajiet. Iżda l-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi li fil-fatt hi l-awtorità responsabbli fittra mibgħuta lil The Times of Malta iċċarat li minkejja li rċeviet l-applikazzjoni mill-Ministeru Għal-Għawdex biex il-ħaddiema ineħħu l-alka mill-bajja ta' San Blas, din ma setax tkun ipproċessata minħabba li ma kinitx ipprovduta l-informazzjoni kollha mitluba. L-IRA spjegat li ġibdet l-attenzjoni diversi drabi lill-Ministeru biex jibgħat l-informazzjoni meħtieġa u li kienet għadha nieqsa, iżda din baqgħet ma ntbagħtet qatt. Barra minn hekk l-awtorità nnotat ukoll kif il-proċess ta' tindif ta' alka fiż-żona ta' Daħlet Qorrod seta' jsir mingħajr ħtieġa ta' permess għax f'dak il-każ m'hemmx komplikazzjonijiet jew perikli. Iżda dan it-tindif sar biss wara ritratti pubblikati fil-medja u li daru wkoll fuq il-medja soċjali. Din is-sitwazzjoni kollha qed toħloq inkonvenjent lil dawk li normalment iżuru din il-bajja u dan minkejja wkoll diversi rapporti li jagħmlu fost l-oħrajn lill-Ministeru Għal-Għawdex. Il-persuni nnutaw kif fis-snin li moddija dan il-proċess kien isir qabel ma jikkarga s-sajf ħalli l-bajja tkun tista' titgawda kif suppost mill-Lawċin, il-Maltin u t-turisti li jżuruha. The Times of Malta rrapporta li biex titnadda fil-bajja ta' San Blas, il-Ministeru Għal-Għawdex kellu 4 ħaddiema full-time speċifikament għal-hemm. Dawn jiffurmaw parti minn grupp ta' 57 ħaddiem impjegati full-time mill-Ministeru, speċifikament għat-tindif tal-bajjiet u xtajtit madwar Għawdex.